Għat-tieni jum konsekuttiv fl-aħħar 24 siegħa ma ġie rreġistrat l-ebda każ ġdid ta' coronavirus f'pajjiżna. Min-naħa l-oħra fl-aħħar sigħat persuna rriżultat li fieqet. Skont l-aħħar aġġornament mill-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook, iċ-ċifra ta' każi pożittivi bħalissa hija dik ta' 670, filwaqt li dawk li fiequ żdiedu għal 636, bil-każi attivi jinżlu għal 25. Min-naħa l-oħra l-uniċi ċifri li qed tingħata il-poplu qed ikunu bil-midja soċjali, għalkemm magħhom ftit li xejn qed tingħata informazzjoni dwar l-aħħar aġġornamenti ta' din il-pandemija. Fl-aħħar 24 siegħa saru ftit aktar minn 600 test li hu ferm anqas mill-medja ta' testijiet li saru fl-aħħar 3 xhur. Il-Ministeru spjega li mis-663 persuna li fiequ mill-COVID-19 f'pajjiżna, 378 huma rġiel, filwaqt li 258 huma nisa. Sa dan it-tant ikompli skiet mill-midja laburista li għal xi raġuni mhux iwassal l-aħħar żviluppi dwar il-virus f'pajjiżna. Dan meta l-poplu għadu mħasseb dwar is-sitwazzjoni attwali u jekk din tistax tibqa' kontrollata. Sa dan it-tant u minkejja l-appelli għal kawtela mill-awtoritajiet tas-saħħa, il-Prim Ministru Robert Abela kien ħabbar li l-emerġenza tas-saħħa se tintemm it-3 li ġej, 30 ta' Ġunju, lejli tiftuħ mill-ġdid tal-ajruport u l-portijiet ta' pajjiżna.